In-negozjati mal-operatur magħżul biex imexxi trasport pubbliku f'pajjiżna għadhom għaddejjin u għaldaqstant huwa prematur li wieħed jispekola dwar iċ-ċifri li se jitħallsu f'sussidju. Saħaq dan il-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura meta kienet jirreaġixxi għal rapporti bi spekulazzjoni dwar il-ħlas tas-sussidju u l-prezz tan-noll. Min-naħa tiegħu il-Ministru Joe Mizzi assigura li x-xufiera preżenti mhumiex se jitilfu xogħolhom. Dan għaliex l-operatur il-ġdid ta' Autobus Urbanos de Leon se jkun qed iżid ir-rotot u l-karozzi u għaldaqstant in-numru ta' xufiera mistennija jiżdiedu u mhux jonqsu. L-ħaddiema tal-Maltin li hemm hemmhekk jibqu. Ma se tkeċċew żgur. Ifri li tiġriju illi l-ħaddiema la se jiżdied it-trasport se jiżdiedu. Dwar il-prezz tan-noll il-Ministeru saħaq li l-Gvern huwa determinat li jagħmel dak kollu possibbli biex is-servizz ikun affordabbli minn kulħadd. Dan fil-waqt li s-servizz ikun wieħed vijabbli u li jaqdi sew il-bżonnijiet tan-nies. Għaldaqstant kompli tgħid l-istqarrija huwa importanti li jintlaħaq bilanċ bejn aspett ekonomiku u dak soċjali biex ma tkunx ripetuta l-istorja diżastruża tal-arriva li ntirtet minn gvern preċedenti. Il-Ministeru fakkar li s-sottomessjoni tal-Alessa kienet l-orħos waħda mit-tliet offerti li kienu mresqa fl-espressjoni t'interess u li f'kull każ is-sussidji lill-operaturi xorta kienu se jingħataw għaliex din hija prassi li ssir madwar il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u kienet issir f'pajjiżna stess mal-kumpanija Arriva.